Bdiet titbattal il-ħażna tal-fjuwil mill-impjant tal-fjuwil 31 ta' Marzu f'Birzebbuġa qabel dan jingħalaq għal kollox. Din kienet wiegħda elettorali ta' Gvern Laburista lil Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli kienet fissret dan l-iżvilupp bħala wieħed tan-nifs ġdid tar-residenti ta' Birzebbuġa. One News żar dan l-impjant minn fejn għall-aħħar ftit ġimgħat l-Enemed ser tkun qed tissupplixxi l-fjuwil lill-istazzjonijiet tal-fjuwil f'pajjiżna. Hemmhekk tkellimna mal-kap tal-operat tal-Enemed Filip Borċ li spjega kif wara li saru t-testijiet neċessarji fuq l-impjant il-ġdid ta' Sabtan, issa maċċemm il-bżonn li l-impjant 31 ta' Marzu jinżamm mimli bil-fjuwil. Issa li għadda dan iż-żmien bqajna sa nhar il-ġimgħa ħirġin bix-xogħol minn Sabtan, issa ninsabu konfidenti biżżejjed li nistgħu nafdaw dan l-impjant. In-nuqqasijiet li kellhom ħarġu ma ħarġux nuqqasijiet kbar, kienu affarijiet żgħar, irranġajnihom ukoll. U issa allura konfidenti li aħna nistgħu hawnhekk jingħalaq m'għandniex għalfejn ikollna fuq ix naqgħu jekk ikollna problema. Huwa spjega kif ta' kuljum joħorġu madwar 45 bowser mimli bil-fjuwil u għalhekk il-ħażna mistennija tieħu madwar 5 ġimgħat biex titbattal għal kollox. Hawnhekk spjega l-aħħar passi li fadal isiru qabel dan l-impjant jingħala u jerġa' jingħadda għal kollox f'idejn l-Enemulta. Issa għandna madwar 5 ġimgħat 6 ħirġin biex xogħol lejn il-petrol stations biex inneħħu l-istok kollu, wara ngħaddu biex naħslu it-tankijiet u nnatfuhom u l-pajpijiet nidrenjawhom biex inġibuhom gas free, ħalli kif jagħmlu hekk inkunu nistgħu nagħtu iċ-ċavetta lura lil sejt l-impjant li hija l-Enemalta.